Tista' temmen jekk xi ħadd jgħidlek li hemm battalja inviżibbli aktar intensa minn kwalunkwe konflitt uman li tiddeċidi d-destin tad-dinja kull mument. Ftit jafu, imma fid-dellijiet tal-istorja u tal-fidi, arkanġli u demonji qed jiġildu gwerra lilin mill-għarfien tagħna. Skopri kif Mikil, gwerrier ċelestjali b'poteri mhux immaġinabbli, jiddefendi l-umanità f'konfronti li jisfidaw il-loġika. U l-iktar ħaġa sorprendenti, l-eżitu ta' din il-gwerra jista' jkun aktar viċin milli nimmaġinaw, iġib rivelazzjonijiet li jbidlu l-mod kif tara d-dinja. Ibqa' magħna u esplora l-misteri li jaqdu l-passat, il-preżent u l-futur f'narrattiva li twiet mhux biss li tinforma, iżda li titrasforma. Int lest biex tespandi moħħok. Fir-rekords bibliki, it-titlu ta' arkanġlu jingħata biss lil anġlu wieħed, u jagħmlu l-iktar distint fost il-kreaturi ċelestjali kollha. Dan l-arkanġlu hu Mikil, li jismu jagħmel il-mistoqsija minnu bħal Alla. Waħda mit-tliet missjonijiet prinċipali tiegħu tinkludi li jipproteġi l-ġisem ta' Mos. Mikil probabbilment huwa l-iktar anġlu magħruf imsemmi fil-Bibja. Nafu li huwa arkanġlu, imma x'tifhem eżattament din il-pożizzjoni għalih? X'fejn hu għamel? X'inhuma r-responsabbiltajiet tiegħu? U kif jinserixxi ruħu fost l-eżerċiti ċelestjali miġbura minn Alla? Alla għażel li jżommna parzjalment fid-dlam dwar l-avvenimenti li ġraw qabel il-mewt ta' Mos. U ħalla lil Mos jara l-arti mwieda, għalkemm kien jaf li Mos ma setax jidħol fiha. Mit-tarf tal-muntanja Nebo, parti mill-katina montanjuża Pisga, Mos ħares lejn l-arti mwieda. Dan il-quċċata tinsab fir-reġjun li llum nafuha bħala l-Ġordan moderna. Mos ġie mċaħħad milli jidħol fl-arti mwieda minħabba d-diżubbidjenza tiegħu lejn Alla. Ġuda 9 jirrakkonta episodju fejn Mikil, l-arkanġlu, affaċċja lix-xitan fi disputa għal ġisem ta' Mos. Skont Ġuda, Mikil rebaħ f'din il-konflitt billi sejjaħ l-awtorità tal-mulej, u qal, il-mulej ċanfar lilek, bħala tweġiba għall-avversarju. Madankollu, mhuwiex ċara li Mikil kellu jiġġieled max-xitan għal ġisem ta' Mos. Xi wħud jemmnu li x-xitan kellu l-intenzjoni li juża l-ġisem ta' Mos bħala oġġett ta' qima, fil-għan li jittanta li l-Israel lejn l-idolatija. It-tieni missjoni tal-arkanġlu Mikil kienet li jaffaċċja lil prinċep tal-Persja. Dan il-karattru enigmatiċi u msemmija biss fil-kapitlu 10 tal-Ktieb ta' Daniel, sezzjoni li hija għolja apokalittika u għalhekk parzjalment simbolika. Il-prinċep tal-Persja probabbilment jirrappreżenta entità spiritwali maligna li kienet tħaddem influenza fuq il-Persja antika. Il-profeta Daniel kellu viżjoni inkwetanti ta' gwerra kbira, b'risposta daħal f'perjodu ta' tliet ġimgħat ta' luttu, sawm u talb. B'risposta għat-talb ta' Daniel, Alla bat messaġġier ċelestjali biex jiċċara l-viżjoni. Fil-kapitlu 10, versi 10 sa 14 tal-Ktieb ta' Daniel, naqraw, mbagħad ittaqbdet miegħi u għamlitni nitriegħed fuq il-kopptejja u l-pali tal-idejja. U qalli, o Daniel, raġel għażiż ħafna, ifhem il-kliem li ngħidlek u qum, għax intat intalija. Kif qalli dan il-kliem, jien qomt, għalkemm kont għadni nitriegħed. U qalli, la tibżax, Daniel, għax minn l-ewwel ġurnata li qiegħdet moħħok biex tifhem u tewżin ruħek quddiem Alla tiegħek, il-kliem tiegħek intlemu, u jien ġejt minħabba fihom. Imma l-prinċep tar-renju tal-Persja waqqafni għal 21 ġurnata, imbagħad Mikil, wieħed mill-primi prinċijiet, ġie biex jgħinni, u jien bqajt hemm mal-slaten tal-Persja. Issa, ġejt biex nuri lilek x'se jiġri lin-nies tiegħek fl-aħħar jiem, għax il-viżjoni tirreferi għal żmien futur. Dan ir-rakkont jiżvela viżjoni ta' gwerra fir-renju spiritwali. Daniel talab u sawa mal-3 ġimgħat, u anġlu ġie mibgħut mill-ewwel ġurnata b'risposta għat-talb tiegħu. Madankollu, il-wasla tal-anġlu ġiet imdewma minn entità magħrufa bħala l-prinċep tar-reġjun tal-Persja, li oppona lilu għal dawk it-21 ġurnata kollha li Daniel kien qed jittallab u jsawwam. Dan il-prinċep tal-Persja, entità demonika, kien tant qawwi li Mikil, wieħed mill-primi prinċijiet, kellu jiġi msejjaħ biex jgħin. F'Ġuda 9, nitalmu li Mikil huwa arkanġlu. Grazzi għas-saħħa tiegħu, l-anġlu rnexxielu jasal sa Daniel. Anġlu jiċċara kif l-aħħar jien tal-poplu ludi se jinkixfu fil-viżjoni finali ta' Daniel. Mikil, il-prinċep il-kbir li jipproteġi l-poplu tiegħek, se jqum f'dak iż-żmien.
L-anġlu jirreferi wkoll għal Mikil bħala l-prinċep ta' Daniel. Il-Bibbja ma tispjegax eżattament x'ifisser il-protezzjoni, imma hu evidenti li Mikil għandu responsabiltajiet speċjali fir-rigward ta' Israel. Fir-rwol tiegħu bħala gwerrier, Mikil għandu impenn partikolari lejn Israel. F'Daniel 10:21 u 12 hu msemmija bħala l-prinċep ta' din in-nazzjon. Nemmen li meta naqraw kemm l-istorja antika kif ukoll moderna, nistgħu ninnutaw l-azzjoni ta' Mikil fid-difiża ta' Israel. Għalkemm għandu qawwa kbira, Mikil jibqa' kompletament submessi lejn il-mulej. Ġuda 1:9 juri d-dipendenza tiegħu fuq il-qawwa tal-mulej. L-anġli ġusti għandhom ġerarkija u jissottomettu lill-awtorità. Meta nikkunsidraw is-saħħa tal-Arkanġlu Mikil, is-sottomissjoni tiegħu lejn Alla hija aktar notevoli. It-terminu Arkanġlu jfisser anġlu tal-ogħla ġerarkija. Il-maġġoranza tal-anġli fil-Bibbja huma ritrattati bħala messaġġiera, imma Mikil huwa deskritt bħala gwerrier, jiffaċċja spiriti maligni u prinċpijiet f'tliet kotba. Minkejja tħassib u d-dajufija tiegħu, l-anġlu ssaħħaħ lil Daniel biex jirċievi rivelazzjoni li segwi fil-kapitli 11 u 12. Kien hemm aktar konflitti angeliċi li kellhom jiġu. L-anġlu kellu jerġa' lura immedjatament biex jiġilet kontra l-prinċep tal-Persja. Wara, u informa lil Daniel li l-prinċep tal-Greċja kien fi triqtu. Dan jissuġġerixxi li d-demonji ta' Satana huma f'kunflitt kostanti mar-renju ta' Alla u l-qaddejja tiegħu. Huwa essenzjali li nkunu preparati biex niġġieldu fir-renju spiritwali, fejn il-battalja mhix viżibbli. It-tielet missjoni tal-Arkanġlu tinvolvi l-gwerra fis-sema. Battalja ċelestjali tiddispjega, Mikil u l-anġli tiegħu fuq naħa waħda u d-drabun u l-anġli tiegħu fuq in-naħa l-oħra. Dan iseħħ fin-nofs tat-tribulazzjoni, kif żvelat f'Apokalissi kap 12 versi 7-9, u kien hemm gwerra fis-sema, Mikil u l-anġli tiegħu kienu qed jiġġieldu kontra drabun, u drabun u l-anġli tiegħu kienu qed jiġġieldu, imma ma prevajlux, u ma sabux iżjed post fis-sema. U kien miżul il-bir drabun, is-serb qadim, imsejjaħ ix-xitan u Satana, li jqarqu lid-dinja kollha, u kien miżul fuq l-art, u l-anġli tiegħu kienu miżul magħhom. It-telfa ta' drabun kienet tant kompluta li hu tilef fil-pożizzjoni tiegħu, flimkien mas-segwaċi tiegħu, kien miżul fl-art madankollu, dan mhux id-destin finali tiegħu. Għalkemm is-Smawiet jifirħu bil-parti ta' drabun, dan jirrappreżenta aħbarijiet ħżina għall-art u l-baħar. Ix-xitan jaf li żmien tiegħu qasir u determinat li jferrex ir-rabja tiegħu kemm jista'. Bħalissa, Satana mhux fl-infern, għalkemm ċertament mirat għalih. Mikil u l-forzi ċelestjali jelbu li drabun, Satana, li hu miżul fl-art, hemmhekk, irrabjat, Satana se jiġġieled gwerra kontra dawk li jobdu l-kmandamenti ta' Alla u jżommu t-testimonjanza tagħhom dwar Ġess. Apokalissi 12-17 jgħid, imbagħad id-drabun irrabjat kontra l-mara, u mar jagħmel gwerra mal-bqija tal-ġejjieni tagħha, dawk li jżommu l-kmandamenti ta' Alla, u għandhom it-testimonjanza ta' Ġess Kristu.